qalbi l-fruwa il-jablaġi. L-isem tal-Missieru tal-Iben u tal-Ispiritu Santu, il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu, l-imħabba ta' Alla u l-għaqda fl-Ispiritu Santu ħatkun ma'kom il-koll. Illum il-jum tal-erba, hekk dan il-post ifakkar niktar fl-iskop tal-ħajja tagħna. Għalfeq qegħdin hawn, minn ġejjin u lejn fejn aħna sejrin. L-intenzjoni tal-Qudiesa dalgħodu għal-mejtin tal-familji Trojzi u De Manuele. Ħuti nitolbu maħfra minn dnubietna. Int salvazzjoni għal min jittama fik mulej ħnina. Inti tama ta' min imut fidejk Kristu ħnina. Intlena tal-qaddisin kollha mulej ħnina. Iħenna li Alla li jista' kollox, jaħfrilna dnubietna, iwassalna l-ħajja ta' dejjem mulej ħnina. Kristu ħnina, mulej ħnina, nitolbu. U Alla inti tajtna l-fidwa, għamiltna uliet adottivi tiegħek, ħares bit-tieba lejn l-uliet eżistijek biex dawk kollha li jemmnu fi Kristu ikunu ħilsa tas-sew u jiksbu l-wirt tal-ħajja ta' dejjem. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla, miegħek jgħixu jsaltan flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari mill-Littra ta' San Pawlu Apostlu lil Kolossin. Ħuti, jekk intom irxuxtajtu ma' Kristu, fittxu l-ħwejjex tas-sema, fejn Kristu qiegħed fuq il-lemin ta' Alla. Aħsbu fil-ħwejjex tas-sema, mhux f'dawk tal-art. Għax intom mittu, imma ħajjitkom hi moħbija flimkien ma' Kristu f'Alla. Meta jidher Kristu li hu l-ħajja tagħkom, imbagħad intom ukoll tidhru flimkien miegħu fil-glorja. Mewtu ġa fikom dak kollu li hu tal-art, żina, faħx, ġibdiet xewqat ħżiena u reba li hija idolatrija. Minħabba dan tilħaq il-kollha ta' Alla lil dawk li ma jobdux. Hekk intom kontu timxu wkoll meta kontu tgħixu fihom. Iżda issa intom ukoll ħallu kollox, korla, passjoni, ħażen, dan u kliem mhux xieraq warboh minn fomkom. Tikbux li xulxin, intom li nżajtu l-bniedem il-qadim bl-emil kollu tiegħu. U lbistu l-bniedem il-ġdid li jiġġieled dejjem skont iġbija ta' min ħaqqu u jikber fl-erf. Feħ ma hemmx Grieg jew Ludi, ċirkonċiż jew mhux, barbaru jew skita, il-sir jew ħieles, iżda Kristu f'kollox u f'kulħadd. Il-kelma tal-mulej. Twajjeb ma' kulħadd il-mulej. Kull jum irid inbirkek u nfaħħar ismek għal dejjem ta' dejjem. Kbir il-mulej ta' min ifaħru bil-bosta, bla tarf il-kobor tiegħu. Twajjeb ma' kulħadd. Kull ma għamilt irodlok ħajr mulej, iberkuk il-ħbib tiegħek kollha. Is-seb tas-seltna tiegħek ixandru, fuq is-seta tiegħek jitkellmu. Biex jarfu lill-bniedem il-qawwa tiegħek u s-seb u l-ġmil ta' saltna tiegħek. Saltnatek hija saltna għal żminijiet kollha, minn nisel għal nisel il-ħakma tiegħek. Umu bil-wifqa. Alleluja, Alleluja. Ifirħu waqbżu bil-ferħ jgħid il-mulej, għax araw ħlaskom kbir ikun fis-sema. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju skont San Luqa. F'dak iż-żmien Ġesu refa' għajnejh lejn id-dixxipli tiegħu u qal: ħenjin intom il-foqra,
għax ta'kom jassaltna tas-smewiet. Ħenjin intom li għalissa bil-ġuħ għax tkunu mxebbejn. Ħenjin intom li għalissa tibku għax titennew. Ħenjin intom meta minħabba bin il-bniedem in-nies jobodukom, jaqtowkom minn magħhom, jajrukom u jwarbu isimkom bħalli kieku kien xi ħaġa ħażina. Dakinhar li jiġrilkom hekk ifirħu u tennew għax araw ħlaskom kbir fis-smewiet hekk għamlu lill-missirijietkom u l-profeti. Imma ħażin għalikom intom lonja, il-faraġġ tagħkom ġaħadtuh. Ħażin għalikom intom li għalissa mxebbejn għad tkunu bil-ġuħ. Ħażin għalikom intom li għalissa titħqu għax għad tnewħu u tibku. Ħażin għalikom meta kulħadd isemmikom fil-ġejt għax l-istess għamlu missirijietkom lill-profeti foloz. Il-kelma tal-mulej tifħir lilek Kristu. Jgħidu li kieku ikollhom jeqirdu il-kodba kollha tal-Vanġelu u l-Bibja u jibqa' biss il-paġna li aħna nsejħula tal-beatitudnijiet, għalina l-programm tal-ħajja ikun biżżejjed. Il-beatitudnijiet huma 8 miktuba kollha wara xulxin fil-Vanġelu ta' San Mattew. Interessanti li l-Vanġelu li qrajna llum fih siltiet minn dawn il-beatitudnijiet. Anzi, għandu 2 paġni fejn jgħid ħenjin intom u mbagħad tinqaleb il-paġna ħażin għalikom, imberkin imma gwajja għalikom. Jgħidu kieku jibqa' din il-paġna biss għan-nisrani huwa biżżejjed biex ma jitlifx il-paċi ta' qalbu u jgħix il-ġustizzja ta' madwaru, l-onestà. X'qed jgħid hawnhekk Ġesu? Qed jgħid li għad jiġi żmien meta l-paġna tinqaleb bħalissa u qed jibki u min qed inewwaħ u min hu miġuħ. Bħalissa anke tfal li qed imutu bil-ġuħ jew ħalluhom imutu bil-ġuħ. Bħalissa u min hu prepotenti, għani, u allura jaħseb li jista' jara l-kulħadd dubbien u jagħmel li jrid u jaffeċ lil minu ċkejken, il minu dajjef, il minu fqir. Ġesu qed jgħidilna li il-folja tinqaleb. Jiġifieri ħini dak il-bniedem li qalbu ħielsa fqir fi Kristu, għażel lilu poġġa lilu qabel kollox u qabel kulħadd. Imbierek dak il-bniedem li huwa mxennaq għal Alla, mhux għal ġitt tal-art, hawn min qed jaħseb li l-flus isolvu kollox, ma jsolvux kollox. U min għamilhom Alla tiegħu ipoġġi kollox f'postu. Ma jsolvux kollox. Ixtrija s-saħħa bil-flus. Ixtrija. Biex ngħidu ħaġa waħda. Hekk il-qalb tagħna miftuħa għal Alla. Ħenjin intom li għalissa tibku. Imma li qalbkom imxenqa għal Alla. Jiena ngħixha għal Alla. U ngħaddi minn xi ngħaddi. Jien naf li Alla biss xejn iktar u ħadd iktar ħliefu ma jimla l-qalb tiegħi. Ejju nkomplu din l-Ewkaristija hawnhekk f'dan is-santwarju għażiż fejn dak il-kwadru qed jgħidilna il-folja tinqaleb. X'hemm fil-kwadru ta' Pinu? Hemm mara sabiħa imdawla blanġli, inkurunata u forsi ma nagħtux każ
L-naħħa t'isfel hemm qabar vojt. Hemm il-mewt, anki Ġesu għadda mill-mewt u l-Madonna, imma l-folja tinqaleb. Il-qabarat jibqa' vojt għalina bħalma baqa' għal-Madonna u se jibqa' l-eżistana. Dan huwa l-messaġġ tat-tama tal-Madonna ta' Pinu li trid tilħaq il-qlub tal-Maltin u l-Awċin partikolarment biex tgħidilna saqajna fl-art, id-dmirijiet iridu nwettquhom ta' kuljum, saqajna fl-art, imma qalbna fil-ġenna, moħħna falla, ma ninfixlux. Madonna ta' Pinu, żurna bit-tama tiegħek fil-jum tal-Erba' fejn aħna ninġabru biex niftakru propju f'din l-ikona, f'din l-pittura, f'dal kwadru mirakulus minn tkellmet il-Madonna. U llum qaltilna ejja u ħdejn Ġesu qed ħejjilna post biex tkun tista' tgħidilna ejja. Ikun infaħħar Ġesu Kristu. Irresqu issa lil-mulej it-talb u l-intenzjonijiet tagħna. L-ewwel talba minn das-santwarju tmur għal Papa Ljun 14. Tmur għall-isqof tagħna Anton, għad-djakni, is-seminaristi, il-katekisti, is-sorijiet, ir-reliġjużi, il-patrijiet, il-missjonarji, il-katekisti. Hekk biex inti iżejjinna b'dan id-don tal-Vanġelu li jnissel it-tama vera fil-qlub ta' min qata' qalbu, nitolbu għal min qed jiġi mċaħħad mill-ikel, għal min qed jiġi mċaħħad mill-paċi, għal min qed jiġi mċaħħad mid-dinjità tal-ħajja, anzjan jew ċkejken, għal min qiegħed fil-gwerra. Hekk biex nitolbu bl-interċessjoni tal-Madonna tagħti il-paċi lilna, l-art twelidna, il-familji tagħna u lid-dinja kollha nitolbu. Inħossuna fid-dmir li nitolbu mhux biss għalikom, imma littri li nirċievu, littri li jikdbu n-nies l-intenzjonijiet u jħalluhom hawnhekk fis-santwarju. Ix-xewqat tal-emigranti tagħna fl-Ingilterra, hemm min qiegħed fl-isptarijiet tal-Ingilterra, il-Kanada, l-Amerika, l-emigranti tagħna fl-Awstralja. Hekk nitolbu għal marit, hawnhekk jiġu ħafna nies għax morda spiritwalment. U l-Madonna għadha tfejjaq, għadha tagħmel il-mirakli. Hekk jew nitolbu bl-interċessjoni tagħha u bil-qalb ngħidula Qaddisa Marija Omm Alla. Jitolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom joġob l-Alla missier li jista' kollox. U Alla minnek ġej is-slim tagħna, minnek ġejja r-rabta tagħna miegħek. Għamel li nagħtu ġieħ kif jixraq il-kobor tiegħek. Bi Kristu Sidna, il-mulej magħkom. Nerfew qlubna l-fuq u niżżu ħajr lill-mulej Alla tagħna. Hekk sewwa u xieraq li dejjem u kullimkien inroddulek ħajr tajjeb u taġid għas-salvazzjoni tagħna.
għax int fil-ħnina tiegħek hekk ħabbejt għad-dinja. Battilna l-ibnek il-waħdini biex jifdina u rittu jsir bniedem bħalna f'kollox barra dnub. Hekk tħobb fina dak li inti ħabbejt fih. Bl-ubidjenza tiegħu ksibna d-doni li konna tlifna bid-diżubidjenza tagħna. Għalhekk mal-anġli u mal-qaddisin infaħruku bil-qalb, intennulek qaddis. Qaddis tassew int mulej, int lajn ta' kull qdusija. Qaddes għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu. Meta kien ser jingħata minn rajħi bati ħal-ħobs raddi l-ħajr qasam tal-disċipli tiegħu u qal: ħudu u kulu l-koll minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekk ukoll wara li klaħal kalċi, reġa' raddi l-ħaj, tal id-disċipli tiegħu u qal: ħudu u ixorbu minnu il-koll. Għax dan huwa il-kalċi ta' demmi, tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem id-demm li jixxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għall-maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dan hu il-misteru tal-fidi kull darba għalhekk aħna u nagħmlu dan tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu. Nofrulek il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u roddulek ħajr. Intoġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. Miċ-ċokontana qed nitolbu biex l-Ispirtu Sant jaqadna ġisem wieħed lilna li qed nieħdu semm il-ġisem id-dem ta' Kristu. Mulej ftakar fil-Knisja tiegħek li hemm xerda mad-dinja kollha, wettaqa fl-imħabba mal-Papaljun, l-Isqof Anton, il-Ministri tiegħek kollha. Ftakar fil-qaddejja tiegħek il-mejtin tal-familji Trojzi u Demanuele. Ftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek, ħenna lina il-koll nitolbuk agħti lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem mal-Verġni Mqazzom Malla Marija, San Giuseppe, l-Apostli, San Ġorġ Preka u l-qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberja tiegħek sa mill-bidu tad-dinja, għamel li magħhom infaħruk, insebħuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek Alla missier li tista' kollox. Flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħ kull glorija għal dejjem ta' dejjem. Amen. Hawnhekk għandna l-Ġesu, nagħmlu l-qalb, intennu t-talba tas-salvazzjoni tagħna, missierna. Ħobsna ta' kuljum għatina l-lum, għafrilna d-nubietna għal-ma naħfu ħati għal-ma. Iddaħħalniex fit-tiġrin. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tiba l-ħnina tiegħek paċi fi żmienna. Hekk inkunu ħilsa dejjem mid-dnub, imħarsa minn kull inkwiet, aħna nistennew nittamaw lejna u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li qed l-apostli tiegħek inħallilkom isliem, nagħtikom islim tiegħi tħarix lejn nubietna. Ħares li l-fidi tal-Knisja tiegħek għatija sliem laqda li intrid fija, int li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem.
il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxin. Ħaruf talla li tneħħi l-mubiet tad-dinja. Danu il-ħaruf talla, danu li jneħħi l-mubiet tad-dinja. Ħen jien dawk mistiedna għal dilikla tal-ħaruf mulej. fiskiet hekk jew nindunaw x'ġara ġewwa fin. Issa li rċevejna l-Ġesu Ewkaristi u intom li qed isseguna mid-dar
partikolarment il-morda. F'dan mument għamlu taqarbina tax-xewq. Kemm għandna x'nirringrazzjawh lill-Alla. Żgur li hemm diversi affarijiet li rridu ngħidu grazzi. U llum b'ringrazzjament ta' tqarbin ħanużaw il-kelmiet li użat il-Madonna. Ruħi tfaħħar il-kopor tal-mulej u l-ispirtu tiegħi jifraħ f'Alla s-Salvatur tiegħi. Fuq iċ-ċokon tal-qaddejja tiegħu. Is-Setan jagħmel miegħi ħwejjeġ kbar, qaddisu l-isem tiegħu. U wera l-qawwa ta' driegħu xered dawk li huma mkabbra f'qalbhom. Mela b'kull ġid il-minu bil-ġuħ u l-lon jabatom il-barra b'xejn. Bħalma wieħed il-missirijietna brisq Abraham u nislu għal dejjem. Kif kien mill-bidu issa u dejjem, jibqa' dejjem ta' dejjem, amen. Nitolbu. Mulej, inti titma' l-poplu tiegħek bl-ikel tal-kelma tiegħek u bis-sagrament tas-sema. Amen. Bis-saħħa ta' donje kbar, mogħtija minn ibnek l-Għażiż, nimxu l-qudiem sa ma naslu għal ħajja ta' dejjem. Bi Kristu Sidna. Fl-aħħar tal-quddies għal min jixtieq se ngħidu 3 Ave Marijiet, ħafna huma l-intenzjonijiet tagħkom, imma din hija x-xewqa tal-Madonna lil Karmni Grima. U rridu nxerduha aħna d-devozzjoni. 3 Ave Marijiet għaliex? Għad-dunur ta' dawk it-3 ijiem li l-ġisem tiegħi għaltilha l-Madonna dan mitfun ġewwa l-qabar. Imbagħad wara minn minkom jixtieq nidħlu fil-kappella fejn seħħ dan kollu. Għal min għandu xi talba partikolari, xi anniversarju, jew jixtieq jitlob xi grazzja partikolari. Nagħmlu ftit mumenti ta' skietu ta' talb. Għada hija festa għażiża. Wara dik ta' 8 ta' Settembru imiss issa l-isem ta' Marija, Nome di Marija. Għada hija l-festa tal-isem tal-Madonna. Intuħ l-importanza. L-aktar hemmhekk fejn hemm minna min ikasbru bid-dan dal-isem qaddis, l-isem għażiż tal-Madonna. Għalhekk għada l-ħamis, Nome di Marija, nippruvaw inħarsu l-jum bismieq tal-quddies u tqarbin. Imbagħad fl-għaxija għandna bżonn voluntiera, irġiel, nisa, ħalli innatfu s-santwarju għaw il-ħasil għada fis-7. F'sija billi nkunu ħafna illestu kollox. U għalhekk nirringrazzjakom tal-kooperazzjoni, inkomplu nżommu ħnadif partikolarment tħallux tixjus warajkom. L-iġiene, is-saħħa hija importanti anke fil-knejjes tagħna u iktar f'da s-santwarju fejn jiġu ħafna nies. Il-mulej magħkom, iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier li benu l-Ispirtu Santu. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirkinti fost in-nisa, imbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija, il-mulej miegħek, imbirkinti fost in-nisa, imbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija, il-mulej miegħek, imbirkinti fost in-nisa u imbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu.
Donna Kapin, Sultana tal-Familja, ħarstek fuqna dejjem żomm. Morru fil-paċi ta' Kristu.